L-avviż legali 136 tal-2019 ma jgarantix is-saħħa tan-nies għax iżżid il-konfużjoni ta' responsabiltajiet fuq il-lantijiet. Sostnit dan fi stqarrija l-Kamra tal-Periti li għandha boħra talbet laqgħa urġenti mal-Ministru Ian Borg wara li r-regolamenti dwar twaqqieħ u tħaffir ta' siti ta' kostruzzjoni kienu pubblikati it-tlieta mingħajr konsultazzjoni mal-periti. Il-Kamra tal-Periti la tinsisti li r-responsabiltajiet għandhom ikunu definiti b'mod ċar. Il-Kodiċi Ċivili identifika żewġ figuri li għandhom jerfgħu ir-responsabilità, il-perit u l-kuntrattur. Kwalunkwe regolament li prova jikkontradixxi l-Kodiċi Ċivili iżid biss mal-konfużjoni li ilha tifni din l-industrija għal 20 ta' snin. Il-Kamra tal-Periti tkompli l-responsabiltajiet huma ċari. Il-perit huwa responsabbli li jiddisinja, jispeċifika u jidderiġi x-xogħlijiet u l-kuntrattur huwa responsabbli għall-eżekuzzjoni tax-xogħlijiet, inkluż li jimxi mad-disinn, speċifikazzjonijiet u direzzjoni tal-perit. Il-kuntrattur għandu wkoll id-diskrezzjoni jistabbilixxi t-tip u l-kwalifiki tal-ħaddiema tiegħu biex iwettaq ix-xogħlijiet skont il-liġi. L-istqarrija tkompli li hemm it-tielet responsabilità li hija dik tal-Gvern bħala regolatur. Sal-lum il-Gvern naqas milli jonora dan l-obbligu li jirregola l-industrija b'mod adekwat billi fost oħrajn l-Uffiċċju dwar ir-regolamentazzjoni tal-bini l-BRO tħallabra risorsi finanzjarji b'allokazzjoni ta' 150,000 euro fis-sena u għal daqstant bla saħħa u ineffettiv. Ma hemm ebda sistema ta' reġistrazzjoni u liċenzjar ta' kontratturi. Dan jisponi l-pubbliku għal riskji enormi għax kull min għandu gaffa jista' jsejjaħ lilu nnifsu kontrattur tal-iskavar. Il-lista ta' bennejja liċenzjati ġiet pubblikata biss il-ġimgħa u ma fiex dettalji bl-iskuża ta' protezzjoni tad-dejta. Il-Kamra tal-Periti tisħaq li dan imur kontra d-Direttiva Ewropea tas-Servizzi li teżiġi li għandu jkun hemm informazzjoni biżżejjed biex il-bennejja u kontratturi jistgħu jiġu kuntattjati b'mod veloċi u dirett. Il-proċessi tal-ippjanar u regolamentazzjoni tal-bini qatt ma ġew mifruda. Is-sitwazzjoni kompli tiggrava x minflok kien hemm investiment fis-sistemi tal-BRO, l-awtorità tal-ippjanar kompli tieħu aktar possess tar-regolamentazzjoni tal-bini. Noqqas ta' sistema ċentralizzata ta' regolamentazzjoni fil-bini. Il-ftit regolamenti li hemm huma antikwati u f'ċertu każi imorru kontra xulxin. L-abbozz tal-att dwar il-periti ilu fuq l-iskaffa għal aktar minn 12 sena u dan qed iżomm il-professjoni milli tkompli timmodernizza. Id-direttiva dwar il-prodotti tal-kostruzzjoni li taqa' taħt l-Awtorità tal-Kompetizzjoni u l-affarijiet tal-konsumatur qatt ma ġiet infurzata. Dan ifisser illi kważi l-ebda prodott tal-bini fis-suq Malti fosthom bricks u planki m'għandu is-CE mark u huwa għalhekk illegali. Fin-nuqqas ta' din iċ-ċertifikazzjoni l-konsumatur u lanqas il-perit m'għandhomx mod kif ikunu ċerti li l-ispeċifikazzjonijiet tal-perit qed jiġu segwiti mill-fornituri ta' dawn il-prodotti. L-istqarrija ittem li l-avviż legali ma jgarantix is-saħħa tan-nies għax qed iżid il-konfużjoni fuq ir-responsabiltajiet fuq il-lantijiet tax-xogħol. Minħabba fekk u minħabba li r-rekwiżiti għal reġistrazzjoni u liċenzjar tal-kuntratturi qatt ma ġiet fis-seħħ, is-Site Technical Officer moħluq minn dawn ir-regolamenti se jispiċċa jġorr fuq spallejh in-nuqqasijiet tal-Gvern li jirregola s-settur.